Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. X'għandhom komuni dawn iż-żewġ annimali? Il-farfett il-lejl u l-qanfud. Daqsxejn diffiċli. Ara, tridu xnejnkom ftit. Il-qamar fiex ifakkarkom? Ekku, fil-lejl. Isa, tajtu? Il-farfett il-lejl u l-qanfud huma żewġ annimali li joħorġu mal-lejl. Mhux bħali għax dak il-ħin inkun li qed raqda fonda. Ara, l-arloġġ, malli jsiru 8 ta' filgħaxija, ix-xemx tkun diġà niżlet u fis-sema jkun qed jidher il-qamar jiddi. U jien nibda nipprepara biex immur nistrieħ. Tridu xtejnuni nimmarka l-ħin ta' 8 fuq dan l-arloġġ. Il-fejn trid tkun qed tħares liti twila. Ekku, fuq in-numru 12. U liti żgħira? Jekk il-ħin huwa 8, mela liti l-qasira trid tħares propri lejn numru 8. Proset! Hekk il-ħin qed juri 8. Ara, dan rocket li jitla fl-ispazju, ħdejn l-istilel u l-kwiekeb. Som ftit. Dak li hemm ġo fih, dak tetu. Hemm x'qed tagħmel fir-rocket tetu. Ir-rocket jibqa' tila l fuq, fl-ispazju. Il-laħwa kemm hawn dlam u kemm hawn stilel li tebtbu. Ara d-dinja kemm tidher ċkejkna mill-bogħod tetu. Tetu qed jgħidli li vera qed jieħu gost għax tgħidx kemm hawn sabiħ fl-ispazju. Ara dan il-qamar tetu kemm jidher kbir mill-viċin u din satellita. Ara daqsxejn għaddejja meteorita issa wkoll. U kemm hawn pjaneti oħra qed tarhom. Tetu qed jipprova jxejjer, forsi jinmħuh Żiżi u sħaba minn hawn. Imma hawn qiegħed il-bogħod ħafna tetu. Ma naħsibx li se jarawk minn hawn. Som daqsxejn. Hawn donnu lemħek xi ħadd u riesaq lejk. Tetu qed jgħid li dan jgħidulu UFO u fih ikun hemm l-aljeni. Tetu qed jibża għax qatt ma ltaqa' ma' aljen qabel. Dik Żiżi mhux aljen. Il-laħwa din kienet kollha ħolma tetu. Tetu kienet joħlom li qed jivvjaġġa f'rocket fl-ispazju. Qabel immur norqod għal xi 8 ta' filgħaxija, naħsel snini u nilbes il-piġama li tkun mitwija pulita fuq is-sodda. Mit-tieqa tal-kamra xi kultant irnexxi nilmaħ xi kewba fis-sema u nintilef nimmaġina x'tista' tkun. Mbagħad impoġġi fuq is-sodda, naqra xi ktieb sabiħ, nitatta u wara norqod. Fix-xitwa nitatta b'ħafna kutri li jisaħħnuni, ma fis-sajf li żgħar ħafif ikun biżżejjed. Matul il-lejl noħolhom ħafna u ġieli kolli xi avventura sabiħa. Imbagħad mal inqum filgħodu ninduna li fil-verità kont u għaddi fis-sodda. Filgħodu nqum għall-ħabta tas-7 ta' filgħodu. Dan ifisser li ndum rieqed madwar 11-il siegħa. Il-laħwa. Ġifieri li tiżżejra tilħaq id-dur kważi dawra sħiħa. Inti ġieli għoddejt kemm il-siegħa ddum rieqed. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.